faċċa fuq il-ħmara li daqsu żgur li ħadd ma kien jispara. Bil-lejl binara li xejn ma jimporta, Martin jispara u dejjem jolqod xorta. Lil-ħmara jajjat hej, immorru żmien għaddej, warbulna x'Martin ġej. Xi waħda din kien beda jbeġbeġ għodu għodu, xi waħda din bittir sigar dew jirtodu. Min taħtu deru lemma tajra kbira, kien wara l-ħajt ħafif ħafif fil-mira. Bis-sewa jew bid-newa kien laqad l-akbar ħlewa, margi ġri jeżu ċmajra biex jaqbad dik it-tajra u sab li dak li fuq u Martin spara. Ma kienx ġasfur iżdaw il-nejn il-ħmara. Martin ma sħiħa ħares lejn is-sema u jgħid li morru passa bdiet tinġema. U waqt li sejjer rikab fuq il-ħmara, erħilu jgħod kantiri se jispara. Dik zaqqu kollha skrata ċejċi ħliena, iħossa l-kull gamima u kull summina. Fil-passa tal-gamim inkella tas-sumin, warbuli għax ġejjin. Xi waħda din kien beda jbeġbeġ għodu għodu, xi waħda din bittir sigar dew jirtodu. Min taħtu deru lemma tajra kbira, kien wara l-ħajt ħafif ħafif fil-mira. Bis-sewa jew bid-newa kien laqad l-akbar ħlewa, margi ġri jeżu ċmajra biex jaqbad dik it-tajra u sab li dak li fuq u Martin spara. Ma kienx ġasfur iżdaw il-nejn il-ħmara. Xi waħda din kien beda jbeġbeġ għodu għodu, xi waħda din bittir sigar dew jirtodu. Min taħtu deru lemma tajra kbira, kien wara l-ħajt ħafif ħafif fil-mira. Bis-sewa jew bid-newa kien laqad l-akbar ħlewa, margi ġri jeżu ċmajra biex jaqbad dik it-tajra u sab li dak li fuq u Martin spara. Ma kienx ġasfur iżdaw il-nejn il-ħmara. Grupp li ftaħna mod sabiħ ħafna l-ewwel programm tagħna mill-Birgu inna biex inkunu hawnhekk. Sfortunatament kellna nipposponu ftit tal-ġimgħat ilu, però illum innexxinna nagħmlu il-programm bi Puadba mill-Birgu ma' dan il-grupp vera Halloween ta' tfal li ma jinkludux minn wara. Jiena kont se nieħu l-ismijiet tal-bniet. Inti x'qed tagħmel hawnhekk? Għaliex ġieli bessa kavallier. Ton, kavallier? Biex tidħol fl-ispiritu tal-Birgu? Jiena u truppi tiegħi nilqawk ġewwa l-Birgu, il-Belt Vittorjosa. ċittà Vittorjosa. Ċittà Vittorjosa. Konninna biex niġu hawnhekk u jiena ħsibt illi Aħna ma naċċettawx lil kulħadd. Jekk jogħġbok, baxxi rasek meta titkellem f'ċittà Vittorjosa. Isma' jiena ħanieħu malaj l-ismijiet tal-girls ovvjament. U jien tal-boys. Tal-boys tajjeb, inti tal-kantanti u jien taż-żeffin. Wieħed minnhom diġà nafu. Ainsley, kif tista' tkun xtaf Ainsley ħabib tiegħi. Mela, malaj. X'ismek? Solange. Shayli. Zea. Hailey. Alaya. Michelle. Hailey. Katrina. Għanna tnej Hailey hawnhekk? Għax il-kometi popolari. Maja. Dawn. Daw kienu l-girls u l-boys? U hawnhekk fuq il-post fin-nofs eżatt insibu lil Ainsley u x'veru. Ija. Ainsley, inti il-mama tiegħek vera Ina Robinich. Ija. U l-papa tiegħek vera Dominic Cini. Ija. U vera tnej li huma insomma kantaw. Ija. U insomma jweres u jkantaw minn xorta. U inti x'ismek? Lior. Lion inti? Le. Leon. Lior. All right. Leon. U inti? Isaac. Leon. U intkom kollha mill-Birgu? Le, alright, jien biss mill-Birgu. Min imexxihom. Isma' l-ħares kienek il-kappell tal-kavallieri. X'taħseb? Skużi? Għat li kellha ħares kienek il-kappell tal-kavallieri. Jekk tagħti oħra,
naċċertak illi ftit il-bot hemm monument hemm isfel. Pero ħaqnillu, ma li xanke għal-beneficju ta' telespettaturi kollha li qegħdin seguna il-programm u forsi kienu tisegwukom ukoll waqt il-programm ta' radio dalodu int lilek kull ir-ron il-kummenti li għaddejtu Fuqek. ħaqni li najjarkom da' ġejlura, ġifiri lele. X'taħseb? Taf li inti ilek mis-7:09 ta' filgħodu tqalleb il-gwardaroba biex tara x'tħat ilbes u għal ħares it-telespettaturi kellhom jaraw il-libsa li kellek preparata għallu. Ejja ngħidu li l-fejm kien totalment differenti. Ġifieri ma kontx naf li ħajkun. Mistak tirringrazzja lili u l-producer illi mal-biss il-libsa li kont se tilbes għax probabbli l-programm kien ikun biss għall-udjenza matura. Mhux vera kienet libsa ħelwa ħafna, ma ovvjament dejtu tajdu li ħajkun ir-riħa, l wieħed kellu joqgħod attent. Issa jħammur għall-ewwel mistieden tagħna. Ħana ġew nisimgħuhom ikantaw iktar tard. Ħajkunu magħna iktar tard waqt. Tajjeb ħafna. U tkom kemmilkom bħala grupp maqudin. Sena? Le. Inqas. Xaħġek. Mela san saqsu l-papa. L-aħjaru? All right, san saqsu l-papa. Mela, ħanaraw daqxejn fejn marret. Tafu fejn marret? Il-kavallira, ċoja Rapunzel, tafu fejn marret Rapunzel? Emmek marret? Tajjeb, mela, ħanaddu lill-telespettaturi tagħna il-linja għand Mirejl, il-kavalliera tal-Birgu, għaliex jidher li għandha mistieden interessanti. Nawnu ftit ieħor. U fil-fatt għandi mistieden interessanti ħafna fil-fatt għaliex magħna għandna lil Anton Attort li miegħu ħanitkellem